Fis-stqarrija Ministerjali l-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' Sostna li hemm bżonn intervent internazzjonali minn nazzjonijiet magħquda fil-Libja. Il-Prim Ministru spjega li tul il-jum tal-Erba' il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda se jiltaqa' biex jiddeċiedi u se jkun hemm intervent fil-Libja. Joseph Muscat qal li dan l-intervent huwa vitali u għandu jsir bl-involviment tal-poplu Libjan, b'Malta tkun punt ta' kuntatt ma' dan il-poplu f'dan il-mument tant delikat. Malta lesta li tagħti s-sem tagħha b'assistenza loġistika u umanitarja, stqarr il-Prim Ministru. Joseph Muscat reġa' tenna li s'issa l-Gvern Malti m'għandu l-ebda tip ta' informazzjoni li tindika li Malta hija fil-mira ta' xi attakki li oriġinaw mill-Libja jew minn bnadi oħra. Madankollu l-Prim Ministru qal li servizzi tas-Sigurtà ta' Malta flimkien mal-Gvern Malti jibqgħu viġilanti fl-interess tas-sigurtà taċ-ċittadini kollha ta' pajjiżna. Spjega kif dak li d-dinja qed tassisti mhux ġlieda ta' reliġjonijiet u jkun ħażin li naqgħu għan-nassa ta' min irid ipenġiha hekk.